Wissa għal partiti mis St. James Hospital Shield tal-ewwel diviżjoni tal-Irġiel. Floriana Cafe del Mar iltaqgħu kontra Hibs u kisbu rebħa sabiħa biskor kbir ta' 98-51 biex bekk temmew il-grupp tagħhom fit-tieni post wara Champions Falcons Energy Virtus. Floriana bdew tajjeb kif kellhom il-punti kontinwi tal-Kanadiż Chet Patrus flimkien ma' 3-pointer ta' Clayton Callejja. U ma kellhom rana sabiħa ta' 12 b'xejn fit-tieni sessjoni biex komplew ikabru l-vantaġġ. Għat-tim tal-Hibs kien hemm ir-risposta bit-3-pointer ta' Paul Attard flimkien ma' ieħor ta' Ryan Carabot, però fl-intervall it-tim ta' Floriana kienu fuq quddiem 50-34. Floriana komplew tajjeb anke fit-tielet sessjoni jekk kif huma bdew bran ta' 15-4 fejn kellhom aktar punti minn Chet Patrus flimkien ma' Nikola Vazovic b'dan tal-aħħar ikollu wkoll 3-pointer. Fil-ħames minuta Floriana kienu 65-38 minn fuq. Għat-tim tal-Hibs imbagħad kien hemm ir-risposta minn Fabrizio Mariani u 3-pointer ta' Simon Attard. Pero 6 punti oħra minn naħa tat-tim ta' Floriana, Romjal u sessjoni 74-42 minn fuq. Fl-aħħar perjodu, żewġ coaches staw spazju li players ta' fuq il-bank. Dan ma żamx li t-tim ta' Floriana milli jkomplu jkabru l-vantaġġ tagħhom. Fil-fatt fis-seba' minuta huma bdew ran oħra finali ta' 17-2 biex ħarġu rebbieħa biskor finali ta' 98-51.